Fl-okkażjoni tal-450 anniversarju mill-assedju l-kbir, il-Prim Ministru kellu żewġ messaġġi ewlenin xi jwassal. Dak pożittiv meta tkellem dwar ir-riżultati li qed jikseb pajjiżna u dak ta' tħassib meta tkellem dwar l-immigrazzjoni. B'dan tal-aħħar jieħu l-parti l-kbira tad-diskors tiegħu. Quddiem udjenza ta' persuni minn pajjiżi minn kull rokna tad-dinja, Joseph Muscat sostna li Malta trid tkun ċentru ta' dialogu. Dan hekk kif il-pajjiż u niesu jsibu l-vokazzjoni tagħhom fil-kooperazzjoni ekonomika, politika u kummerċjali fiċ-ċentru ta' baħar mill-aktar turbulenti. Hawn enfasizza l-fatt li l-assedju l-kbir qed jitfakkar biex juri kemm verament hija prezzjuża l-paċi u mhux biex tkun glorifikata l-gwerra. Gwerer li qed iwasslu biex eluf ta' persuni jaħarbu minn djarhom. Joseph Muscat saħaq li Malta dejjem urid sens ta' responsabilità u solidarjetà mal-immigranti, ħafna qabel ma ġie ppubblikat ir-ritratt tat-tifel Eilen mejjed fuq xtajta torka. Filwaqt li qal li r-ritratt ħasdu rrabjah bħala ġenitur, fisser kif ħass l-istess emozzjonijiet kull meta ra xieren ta' ritratti ta' tfal ta' immigranti mejtin. Saħaq li din il-problema ilha fuq l-adbal snin twal u tama li din ma tkunx memorja oħra kera li tintesa kif tgħaddi l-furja ta' traċedja oħra. Il-Prim Ministru sostna li ma tistax titkellem fuq solidarjetà jekk meta tiġi fis-sija tal-prova ma tipprattikajhiex. Hawnhekk irrefera l-ispalla kiesħa li jurew pajjiżi oħra lejn il-kriżi tal-immigrazzjoni fl-imoddi. Qal li Malta mhux se tkun indifferenti, iżda se tkompli tmexxi bl-eżempju tant li se tkun qed tgħin lill-Italja u lill-Greċja fir-rilokazzjoni tal-immigranti. Sostna li dan ifisser ukoll li meta pajjiżna jkollu bżonn għajnuna jkun jista' jersaq b'wiċċu minn quddiem u b'aktar kredibilità. Żied li t-tama tiegħu ili fis-summit li se jsir f'Malta f'Novembru li ġej bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Afrikana u dawk tal-Unjoni Ewropea tibda triq għal soluzzjoni fit-tul.